issa wasalna biex minn mument għal ieħor membru tal-ġurija jgħadilna riżultati finali tal-konkors Kanzunetta Indipendenza Junior 2020. U magħhom ukoll kif għednilkom aktar kmieni ser ikollna l-kanzunetta rebbieħa magħżula minnkom il-pubbliku permezz tat-televoting. Ekku, nerġa' ngħid ukoll li t-trofej tar-rebbieħa huma oriġinali maħduma bl-idejn minn Alka Ceramics ta' Taqali. Dawn se jingħataw lill-kantanti, l-awturi u l-kompożituri tal-kanzunetti li se jikklassifikaw fl-ewwel 3 postijiet fiż-żewġ kategoriji, kif ukoll il-kantant jew kantanta tal-kanzunetta magħżula mill-pubbliku permezz tat-televoting. Wasalna vera biex minn ftit ieħor nibdew nagħtukom ir-riżultati, iżda qabel nibdew nħabbru r-riżultati, nistieden hawnhekk magħna fuq il-palk lil Robert Kutajjar li huwa chairman tal-Kumitat Organizzattiv ta' kollu li rajtu waqt il-programmi Indifest ta' dak li rajtu llum kif ukoll ta' dak li se taraw għada waqt is-serata finali tal-konkors Kanzunetta Indipendenza flimkien imbagħad ma' Charles Saliba u ma' Marbek Spiteri. Nilqgħu fostna b'applaws lil Robert Kutajjar. Lejla tajba Robert, għandek wieħed kważi barra. Kważi. Kważi. Lejla tajba. Naħseb illi kienet esperjenza sabiħa, esperjenza li bdejna ukoll minn Ġunju illi għadda, kartolini, ovvjament kuntatti kull jum pratikament jew kważi kull jum mal-ġenituri, speċjalment fl-aħħar ġimgħa, illi rrid ngħid illi kooperaw bisħieħ, dejjaqthom messaġġi, SMSs, WhatsApp, ma naħseb illi ikkoperaw jekk tajnihom ħin kienu hawnhekk kartolini, lajnihom f'ħinijiet mhux daqstant komdi, però iva obbligat li ngħid grazzi lilkom il-ġenituri wkoll u lill-kantanti bravi l-allima wkoll illi wkoll ikkoperajtu magħna biex stajna naslu għal din l-ewwel finali minn 2 illi għandna wkoll propju f'dawn il-jumejn li ġejjin. Ma rridx ma nsellimx ukoll għaliex rajna x-xogħol kif smajtu l-membri tal-ġurija kienaw ukoll anka l-impenn u l-kontribut anka wkoll ta' livell mill-kompożituri u l-awturi u allura tajjeb li ngħid grazzi. Jekk tippermettili qabel nieqaf mill-kliem biex ovvjament allura nħalli lilkom u chairperson tal-ġurija biex jgħid ukoll allura jiġi bl-envelopes fejn iħabbar riżultati, rrid ngħid grazzi l-istaff kollu ta' Media Link u naħseb jekk tippermettuli ħaqhom applaws, sinjuri. Għaliex fil-waqt illi qed nidher jien u nirringrazzjaw ukoll il-Kumitat Sħabi flimkien man-Notar, naħseb illi l-istaff illi għandna taħt dan il-bini jimmeritaħ il-grazzi għaliex kontinwament kull meta f'dawn l-aħħar xahrejn kelli bżonn l-għajnuna tagħhom li kieku ma kienux huma, ma rrid insemmi il-ħadd bismu għax ninsa però minn fuq s'isfel naħseb illi jimmerithom jien bħala l-persuna responsabbli flimkien ma' sħabi li ngħidilkom grazzi kollha minn qalbi għaliex kien hemm sigħat xogħol. Sija attwal bib dak il-filmati li rajna u anka s-sarta tal-lejla li kieku ma kienx hemm l-impenn ġenwin u mill-qalb ta' dawk in-nies illi ma jidrux għax qegħdin ukoll wara l-kwinti żgur li kieku lejna ma waslux hawnhekk. Ħani qafaw, ovvjament nirringrazzja wkoll lill-uffiċjali ta' Media Link ukoll tal-Partit Nazzjonalista li jafdaw li wkoll għal darbora dan il-festival illi wkoll minn qalbi ħadd pjaċir esperjenza wara sabiħa illi żgur illi jgħaddu snin ser nibqa' niftakar. U issa jmiss li membru tal-ġurija jwasslilna l-envelopes bir-riżultati tal-konkors Kanzunetta Indipendenza Junior 2020. Fil-fatt magħna lil George Mifsud, nilqgħu il-George Mifsud, illi huwa chairman tal-ġurija ta' din is-sena. Xira wkoll nagħtu applaws lill-membri tal-ġurija għax-xogħol tagħhom illejla. Mela, l-ewwel riżultat għandu x'jaqsam mal-għażla tat-televoting, jiġifieri intom li mid-dar anki ninsab konvint ħafna minnkom hawnhekk is-sala bdejtu ċċemplu waqt li kienu għaddejn il-kanzunetti u allura se naraw min hija l-kanzunetta u l-kantant jew il-kantanta rebbieħa tal-premju tat-televoting. Fidejk hemm għat-televoting, fidejk. Il-kanzunetta hija nixtieq kantanta Rihana Katrina. Mela nilgħu postna li Rihana Katrina bil-kanzunetta nixtieq illi hija l-iktar kanzunetta illi ġabet voti bit-telefonati tagħkom it-telespettaturi tagħna fuq net television
mhux illum biss imma wkoll waqt li kien għaddej il-programm Indifest. Ċafċipa li Rihana. Mela, issa għandna aktar premjazzjonijiet, għandna żewġ kategoriji. Il-kategorija sa 11 il-sena, hemmhekk ħajkonna it-tielet, it-tieni u l-ewwel post, u mbagħad ikollna l-kategorija sa 15 il-sena, hemmhekk ukoll ħajkonna t-tielet, it-tieni u l-ewwel post, u mbagħad fl-aħħar inħabbru l-ewwel post overall, ġifieri il-kanzunetta rebbieħa mill-kategoriji kollha u għalhekk il-kanzunetta rebbieħa tal-konkors Kanzunetta Junior 2020. Mela, ħanibdew il-premjazzjoni tal-kategorija tal-kantanti sa 11 sena u nibdew mit-tielet post. Mela, fit-tielet post il-kompożitur Mark Spiteri Lucas, l-awtur Emil Kalleja Bejlis, il-kantanta Marija Djinovic, il-kanzunetta M'hemmx Kliem. Il-qawmana, il-kompożitur, l-awtur kif ukoll il-kantanta nitlobhom ikunu għana hawnhekk fuq il-palk. Dat nistgħu ngħidulhom illi it-trophies tagħna f'tat-tielet post huma kulur il-bronz tat-tieni post. Kulur il-fidda u l-post kulur il-tlib. Proset l-Marija, kif ukoll l-awtur u l-kompożitur tal-kanzunetta M'hemmx Kliem. Emil Kalleja Bejlis, li huwa l-awtur, u l-kompożitur Mark Spiteri Lucas. Fit-tieni post tal-kantanti tal-kategorija sa 11 sena, il-kompożitur Marco De Bono, l-awtriċi Rita Paċ, il-kantanta Kejlin Merċiqa bil-kanzunetta Zarbuna Waħda. Nistiednu magħna lil Marco De Bono li huwa l-kompożitur, l-awtriċi Rita Paċ u l-kantanta Kejlin Merċiqa. It-tfal iż-żgħar ukoll li ħadu sehem magħha parti mill-vittorja wkoll. ċabċipa għat-tieni post fil-kategorija tal-kantanti sa 11 il-sena. Mela, ngħaddu għall-ewwel post tal-kategorija tal-kantanti sa 11 sena. Fl-ewwel post il-kompożitur Mark Spiteri Lucas, l-awtur Emil Kalleja Bejlis, il-kantanta Yves Tabone bil-kanzunetta Stennew Ftit. Bekk inkunu spiċċajna l-ewwel kategorija, jibqgħandna kategoriji oħra. Nilqgħu magħna lil-Yves Tabone, ir-rebbieħa. Ir-rebbieħa tal-kategorija sa 11 sena, l-kompożitur Mark Spiteri Lucas, awtur Emil Kalleja Bejlis, il-kantanta Yves Tabone, Stennew Ftit. U stennew ftit għax baqgħanna kategorija oħra, u mbagħad jekk tistennew naqra oħra, nagħtukom ukoll il-kanzunetta rebbieħa overall. Ekku, ngħaddu issa għall premjazzjoni fil-kategorija tal-kantanti ta' età sa 15-il sena. Fit-tielet post għandna kompożitur Mark Spiteri Lucas, awtriċi Rita Paċ, kanzunetta Aziz Pittur, kantanta Luana Xkembri.
maħna l-rebbieħa tat-tielet post. Kif ukoll l-awtriċi Rihana Katrina. Naddu issa għat-tieni post tal-kategorija sa 15-il sena. Ekku, kompożitur għanna lil Marco De Bono, awtriċi Rihana Katrina, kantanta Rihana Katrina, kanzunetta Nixtieq. Rihana Katrina tista' terġa' toħroġ. Rihana Katrina. Lekkat ukoll il-premju tat-telefoni. Mela Rihana Katrina tispiċċa b'żewġ trofej. It-tieni post fil-kategorija sa 15-il sena kif ukoll il-premju tat-televoting. L-ewwel post ta' din il-kategorija u mbagħad wara jibqa' għandna il-kanzunetta rebbieħa overall. Fidejk ma? Ekku għandna kompożitriċi Kaja, awtur Emil Kalleja Baileys, kanzunetta Tfixkluniex Tħawduniex, kantanti Rihana u Katrina. Tfixkluniex Tħawduniex dirba il-kategorija kantanti sa 15-il sena. Mela, wasanna għal-qofol ta' din is-serata se nħabbru il-kanzunetta rebbieħa overall tal-konkors Kanzunetta Indipendenza Junior 2020 organizzat taħt l-awspiċi tal-Partit Nazzjonalista bħala parti mill-Festi tal-Indipendenza. Emma, il-kanzunetta rebbieħa overall ħanħallija fidejk, tajjeb? L-iktar eċitanti. Eżatt. Kompożitriċi għanna lil Kaja, awtur Emil Kalleja Baileys, il-kanzunetta Tfixkluniex Tħawduniex, kantanti Rihana u Katrina. Il-kanzunetta rebbieħa tal-kategorija sa 15-il sena tirbaħ ukoll il-Festival Konkors Kanzunetta Indipendenza Junior 2020. Mela, Emma. Aħna wasalna issa verament fl-aħħar. Ekku biex tira l-intemmu din is-serata meraviljuża tal-lejla bil-kanzunetta rebbieħa. Aħna nixtiequ nirringrazzjawkom tal-preżenza tagħkom hawnhekk il-lejla u lilkom telespettaturi ta' Net Television li bqajtu seguna sa dal-ħin. Jien, flimkien ma' Mark, nawguralkom il-lejla tajba. Nħeġġukom ukoll biex tinaqdu magħna ma' Marbek, ma' Charles, għada l-konkors Kanzunetta Indipendenza li aħna ngħidulu tal-kbar hawnhekk minn fuq dal-istess palk fid-Dar Ċentrali li wkoll xi titxandar live fuq Net Television kif ukoll fuq Facebook ta' Net Television. Jien ħanaħrab Emma għax filgħodu fis-sitta ta' filgħodu nerġa' nisbaħ mas-semmija tagħna fuq Net FM, ġifieri ma tantx ħanorqod dal-lejl, imma nqum. Promise. Il-kanzunetta rebbieħa tal-konkors Tħawduniex. Nawguralkom il-lejl it-tajjeb. Tal-ħabiba, issa jinnibsa mid-dim, mandi xewqana sansem. Nifiriri avukata, spissjatini xie ċamata, għadni sajra u moħirrif, zgura l-issa
btajt slima. Nannu jrini s-stilista, dan xogħol ieħor mhux fil-lista. Trin segretarja dejjem tissem ċertu arja. Għalija dawn bis-ħmerijiet, xkejt wiġi jew ħsibijiet. Għalluli biex nata ix-xarif tuħanut mhux bod mid-dar. Ma nafxax la tafal fejn biex jifrankaw euro jew tnejn. Skura li La tfixkluniex, la tħawduniex, ħansiru le distanzuniex. Aħna ħsibna fid-divertiment, tal-laqwa ambjent ħalluna ngawdu l-bellezza, nilabu bebda ansjetà. Għax aħna żgur li m'għandniex tfixkluniex u tħawduniex. min dan interessana għax il-futur huwa tagħna. Il-qudiem żgur nagħtu każ għalissa friski daqs il-ħas. La tfixkluniex, La tħawduniex, ħansiru li tistaqsuni.